Il-bdiewa Maltin qed jiffaċċjaw diversi sfidi għal dak li għandu x'jaqsam mal-fondi Ewropej kif tistgħu qed ikollu aċċess għalihom. Iva fil-fatt hemm aktar minn 100 bidwi Malti li resqu applikazzjoni għal fondi Ewropej. Malta ngħatat allokazzjoni ta' 130 miljun euro għal perjodu bejn l-2014 u l-2020 u minn daw il-130 miljun euro ġew allokati biss 5 miljun euro. Għaw aktar minn 100 bidwi Malti jistenna biex xogħlijiet preparati, għandu quotations, għandu arranġamenti ma' bennejja li biex jibdew ix-xogħol, u għat m'għandhomx risposta sena u nofs wara li ħarġet il-kol biex japplikaw għal fondi Ewropej. Sintendi dana ġej għal diversi raġunijiet. L-ewwel nettax min jipproċessa dawn l-applikazzjonijiet huma under-resourced. M'hemmx risorsi umani biżżejjed biex jipproċessaw ix-xogħol mhux b'intenzjonijiet iżjena. It-tieni ħaġa imma juri li l-bidja għall-awtoritajiet tiġi l-aħħar ħaġa mhijiex priorità. Tal-pajjiż għandna servizzi finanzjarji, għandna l-gaming, għandna l-bini. Imma l-bidwi dejjem jiġi l-aħħar. U dina mhux sewwa, dina tajjeb li nittrattawha u l-bidja u l-bidwi Malti intuh l-importanza li ħaqhom.